Għandna l-xiex niċċelebraw. Hekk qal il-Prim Ministru Robert Abela meta tnejn, kuntrarju għal pariri tat-tobba, il-Gvern kompla jħabbar il-ftuħ ta' negozji fosthom ristoranti, beauticians, hairdressers, barbiera, nail technicians, pools fil-miftuħ, il-monti, kif ukoll se jkun permessibbli li jsir sports fejn ma jkunx hemm kuntatt. Se jkunu permessi anke li jsiru l-qudies tal-funerali. U llum gburi li nistgħu flimkien niċċelebraw b'mod kawt is-suċċess ta' dan il-pajjiż. F'konferenza tal-aħbarijiet li damet kważi daqs diskors tal-budget, il-Prim Ministru ittimbra bħala negattivi id-domandi tal-ġurnalisti li ma daqqux għal widnejh, filwaqt li laqabit bissima id-domandi tal-medja laburista. Nittama li din id-domanda ġejja minn One News tkun ftit iħfef minn ta' qabel. Meta ġie mistoqsi għal darba darbtej, il-Prim Ministru naqas milli jikkommetti ruħu li jippubblika ir-risk assessments li fuqhom ġew ibbażati d-deċiżjonijiet ta' rilaxx u farfar fuq il-Professur Charmaine Gawci. Ħanħalli lill-Professur Gawci issa stess twieġeb tagħti spjegazzjoni tagħha għal dik id-domanda li ma weġibx lanqas jekk pajjiżna għadux fi stat ta' emerġenza medika. Ma jkunx jagħmel sens li f'kuntest ta' dak li għadni kif spjegajt inħallu pajjiż magħluq jew inħallu bistieqan biex ftit. Skont Robert Abela, is-sitwazzjoni marbuta man-numri tal-coronavirus sejrin għall-aħjar dan meta n-numri juru mod ieħor. Ir-rata ta' trasmissjoni baqgħet waħda kontrollata taħt dak illi huwa aċċettabbli taħt dak li huwa aċċettabbli. Issa il-limitu ta' nies li jistgħu jkunu flimkien telgħu minn 4 għal 6. Anke fir-ristoranti il-massimu ta' nies fuq kull mejda jridu jkunu 6. Minn nhar il-ġimgħa se jibdew mill-ġdid ċertu operazzjonijiet se jiftħu l-berex tas-saħħa filwaqt li n-nisa jistgħu jkunu akkumpanjati waqt il-ħlas.